Kważi 10 xhur wara li l-plejer tal-futbol Olandiż Leon de Kogel kien involut f'inċident ta' traffiku f'pajjiżna u għadu għaddej minn intervent mediku wara l-ieħor bl-iskop li tkun salvata siequ u forsi jkun jista' jimxi mill-ġdid mingħajr krozzi. F'intervista ma' BBC Sport, Leon jispjega x-xeni drammatiċi tal-mumenti immedjatament wara l-inċident. Niftakar ninsellem għall-aħħar darba lil kulħadd, inkluż lill-uliedi u l-eżistijaj li ma kinux miegħi. Ħassejtni li qed immut, għaluli biex ma nħares l-isfel lejn saqajja immek kamilt. Rajt li l-koppa kompletament miksura u kien hemm li ntlift minn sensija. Ħassejtni dieħel f'mina. L-inċident kien seħħ ftit tal-ħin wara s-sija ta' filgħodu ta' 2-11 ta' Ġunju fit-triq is-Salini limiti tan-Naxxar. Tfajla mir-Rabat Għawdex kienet qed issuq waqt li bis-swita kien hemm iż-żagħżugħ Olandiż bħala passiġġier. Il-vettura tagħhom spiċċat taħbad ħedon ma' taxi li kienet għaddejja fit-triq magħrufa bħala t-tela tal-la ommu li fiha biss karreġġata waħda kull naħa. De Kogel spiċċa maqbud fil-karozza u kien hemm bżonn l-intervent tal-membri tal-protezzjoni ċivili biex seta' jinħareġ mill-vettura u ttieħed lejn l-isptar Mater Dei għall-kura. De Kogel li sallum għamel 9 operazzjonijiet jirrakkonta kif it-tobba qalulu li hu fortunata li f'inċidenti simili normalment jitħassru wkoll in-nervituri. Missieru li bħal ommu kellu jieqaf mix-xogħol biex ta' kuljum iwassluh sal-isptar jgħid li għall-bidu ma kien kapaċi jagħmel xejn u kienu jqandluh anke biex jiċċaqlaq għal 3 ċentimetri kollox. Il-biża' li se jkollu bżonn il-koppa prostetika li madankollu sservi biss għal 15-il sena u li tista' ssir biss darbtejn. Inħoss li għadni pjuttost żgħir fl-età għal xi ħaġa bħal din, jiddikjara Leon. Sadattant jittama li jkun jista' jimxi mill-ġdid mingħajr krozzi. Irrid li nkun hemm maż-żewġ subien tiegħi, nittama li mqar nkun nista' nilgħab ftit futbol magħhom fil-ġardina tad-dar tagħna. L-inċident ħalla lil Leon fi problemi finanzjarji serji wara spejjeż kbar ta' tobba u avukati u jiddikjara li l-kumpanija tal-assigurazzjoni tax-xufiera ikkuntattjatu biss wara l-interventi ta' avukat f'Malta u ieħor fl-Olanda. Fl-aħħar jiem ħal ewwel pagament mill-kumpanija tal-assigurazzjoni lokali madankollu jgħid li mhux jirrikonoxxu l-ebda responsabbiltà.